Angelo Gaffa mistenni jieħu l-post il-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajar. Skont rapport fuq il-ġurnal The Sunday Times of Malta, Angelo Gaffa li fil-preżent huwa l-kap eżekuttiv tal-Korp tal-Pulizija u għal-favorit biex isir il-Kummissarju l-ġdid. Dan wara li żewġ kandidati għal mexxej tal-Partit Laburista qalu li se jkunu qed ikeċċu lil Lawrence Kutajar, il-Kummissarju li jiġi kritikat minn bosta tal-inazzjoni tiegħu. Gaffa se jkun is-sitt kummissarju mibdul mill-2013 meta l-Partit Laburista tela fil-gvern. Xogħlu bħala kap eżekuttiv jinkludi fil-biċċa l-kbira xogħol amministrattiv. Fil-passat Gaffa kien serva bħala viċi kap tas servizzi segreti u anke bħala spettur fil-unit ta' kriminalità finanzjarja. Kien ukoll tenent fil-Forzi Armati ta' Malta. Apparti hekk jidher li Gaffa kien voċiferu dwar kif tmexxew l-investigazzjonijiet tal-Panama Papers fl-2016. Skont it-Times sorsi mill-gvern ikkonfermaw li Gaffa qed jiġi preferut għaliex huwa l-aħjar għażla għall kredibilità tal-korp. Kemm Chris Fern u Robert Abela qalu li l-perċezzjoni tal-poplu dwar Lawrence Kutajar hija waħda negattiva u hemm bżonn li dan ikollu perċezzjoni pożittiva. Min-naħa tagħhom Fern u Abela ma kommettewx ruhom dwar jekk għandhomx preferenza lejn Gaffa u qalu li ser jistennew sakemm jiġu eletti biex juru l-preferenza tagħhom u tittieħed din id-deċiżjoni.